bdejt nara skop warajhom, bdejt nara sens li xejn mu bladdot, xejn mu moħħli, xejn. U dal-iskop imli l-qalb tiegħi speċjalment l-iskop għal xiex qiegħed ngħix. Din għalija hija l-iktar ħaġa li Ġesu mli l-qalbi bija. L-iskop għal xiex ngħix. Qabel ma rridx ngħid li kont imdejjaq qabel ħajja tiegħi, kelli ħajja kont xogħol ħbieb għaddej ma' ħaġa l-oħra, gas down. Imma kieku kien xi ħadd jgħid l-isma' ma inti għal xiex inħlaqt, għal xiex qed tgħix. Naħseb kont nibqa' mutu, ma kontx ikun naf. Imma permezz dil-ħajja tat-talb infetħu li l-orizzonti quddiem għajnejja. Il-ħajja tiegħi ħadet il-kulur fl-aħħar, bdejt nieħu nnifs. U din għalija għalhekk il-ħajja tat-talb biddilha ħajti. Pass jiġifieri anke bdejt niltaqa' man-nies jaqsmu miegħi il-ħajja tagħhom, il-problemi tagħhom, eċċetera. U stajt nitlob għalihom, speċjalment bid-talba ta' Rożarju, kont ta' kuljum għal-bidu ħafna fervur iktar hekk biex insemmi dak insemmi l-ieħor, eċċetera. Ix-xogħol kont ngħaddi minnha din il-ħaġa, pereżempju manager xi ħadd ta' fuqi jiġi fuqi u jgħidlilhom kif ħanqasmu l-ġurnata, tossok importanti li ta' fuqek qed jiġi jaqsa u jisu jdaħlek miegħu. Imma meta bdejt naram li mhux persuna biss imma Alla stess qed jaqsam il-missjoni tiegħu miegħi għalija ma nafx. Iktar minn fejn tista' tasal. Li letteralment Alla nnifsu jaqsam miegħek il-ħidma tiegħu. U dik stess tatni anke biż-żmien faraġ u tneħħit li toqol kbir għax ħafna drabi anke kif qal l-isqof titilu. Jien kont ngħaddi minnha u għadni ngħaddi minnha xi kultant inħossni isni nimmaġna li jiena s-salvatur jiena rrid insalva l-problemi tan-nies. U ovvjament dak ħalli li toqol kbir. Mentri meta f'mument minnhom hekk qisu realizzajt l-isma' Ġesu fl-aħħar mill-aħħar s-Salvatur. Allura kull darba li ikolli dan ċertu toqol hekk fil-qalb tiegħi immur quddiem l-Ewkaristija u ngħidlu Ġesu għaw dil-persuna, għaw dil-familja, għaw dil-sitwazzjoni. Naftaħilek fidejk. U dik għalija serħet li qalbi wkoll. Mhux biss imma anke quddiem il-ħażen quddiem ix-xitan prattikament. Għax aħna il-ħajja tagħna il-ġlieda hija kontra dlamijiet kif jgħid San Pawl. Speċjalment meta fl-evanġelizzazzjoni ġieli tħossa il-ħidma tiegħu, tentazzjoni x'kultant tikber. U hemmhekk fit-talb insib il-faraġ tiegħi, insib il-qawwa li nibqa' għaddej. Ħafna drabi nkaxkar s-saqajja ma hemmhekk insib l-enerġija, hemmhekk nibqa' għaddej. Mhux biss imma bdejt insir naf il-Ġesu. Mhux dwar Ġesu, imma lilu. U dan permezz tat-talb ukoll, u mhux biss il-Ġesu, illi anke stajt nibda nara anke l-ħidma tiegħu fil-ħajja tiegħi, anke fl-affarijiet żgħar ta' kuljum. Bdejt nara l-ħidma tiegħu. Imma anke l-fatt li bdejt nifhem iktar li l-nifsi, bdejt naraf li l-nifsi. Jiena bniedem il-moħħ tiegħi jaġġel, ix-xogħol inħobbu. Jiġifieri qisni għaddej ġo xi karozza jew trejn għaddej gas down u ma nkunx naf x'inhu għaddej fil-ħajja tiegħi, mentri permezz tat-talb mbagħad dak il-moment ta' skiet noqgħod hemmhekk u anke l-fatt li nkun konxju ta' dak li huwa għaddej minn ġo fija. Isma' llum imdejjaq għal xiex, illum ferħan għal xiex. Li mhux qas naf x'inhu jiġri fil-ħajja tiegħi, qed ninsisti ma qed ngħix. U hemmhekk quddiem Ġesu ngħidlu isma' ngħidlu illum ferħan, illum imdejjaq. Hawn jien. Sempliċement hekk. Hija l-fatt minn ta' relazzjoni vera u ħajja ma' Ġesu. U biex nagħlaq hekk dan din l-esperjenza qasira it-talb kif qed naqsam huwa ħafna iktar minn hekk minn dan għalija. Imma għalkemm biddilha ħajti, għalkemm għalija jimli l-qalb tiegħi fl-istess ħin mhux ta' kemm infaqqas subajja u ngħid ħanitlob. Ngħaddi minn momenti fejn Ġesu wkoll jinħeba fil-ħajja tiegħi. Ngħaddi minn momenti fejn Ġesu jgħaddini minn ċertu dlam biex ikabbarni ovvjament.
U f'dan id-dlam, ħafna drabi nsib li nifsi ikolli nkaxkar li nifsi għat-talb. U qed naqsam dan għax nemmen li hija esperjenza ta' wħud minna l-koll li din hawnhekk. U jekk din hija l-esperjenza tiegħek, ejjew nipperseveraw fija. Fil-Vanġelu smajna wkoll ta' dak li jmur iħabbat il-dak biex itiħħobża. Jiena kelma li kien tani Ġesu fl-esperjenza tiegħi fil-ħajja tiegħi kienet tal-Luqa 18 fejn ikun hemm dik l-armla u tmur għand l-imħallef darba darbtejn tliet darbiet sakemm iddejqu u fl-aħħar itija dak li trid. U dil-perseveranza baqgħet miegħi. U din li dan l-invit li nagħtikom illi kemm il-darba inħossuna għal-maqtuwa ma jkollni xabtit nitolbu, xi kultant ikollna nkaxkru lil nafusna ejjew nipperseveraw. Ħalli finalment nkunu poplu ta' fidi, poplu li jemmen, poplu fuq kollox li jitlob. Ħalli Ġesu Kristu verament ikun is-sultan tal-qalb tagħna, għall-glorja kbira tiegħu u għas-salvazzjoni minn tal-erwieħ. Il-paċi magħkom. Hemmhekk segwejna dik l-esperjenza imwassla propju mill-ħajja ta' Chris Buġejja. Sammana. U issa ser naqgħu ċelebrazzjoni tal-lejla billi rresqu it-talb tagħna lil Mulej. 15-il persuna, waħda minn kull komunità parrokjali, ser irresqu f'isibna talba lil Mulej walek inqumu bil-wiefa. Kristu, inti s-sultan tal-ħolqien kollu, int qabel kollox, u kollox bejk qiegħed iżomm. Nersqu bil-qima quddiemek quddiem il-kobor tiegħek u nagħmlulek it-talbiet tagħna. Żomm lil Papa Franġisku għawru sħiħ, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejn ħares u wieqaf mal-isqofan tagħna Anton, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Dawwal u imla biżżielu pastorali lis-saċerdoti tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Qaddes wejn li reliġjużi biex jgħixu l-karizma tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mexxi l-qudiem il-ħidma qaddisa tal-missjonarji, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għati id-den u l-għaqal fit-tmexxija lill-awtoritajiet ċivili tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għati lill-edukaturi kollha id-dawl tal-Ispirtu tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Imla lil dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa bi-spirtu tal-ħniena fil-qadi ta' dmirietom, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Imla bl-ispirtu ta' retitudni u ħniena lil dawk li jaħdmu fil-qasam tal-ġustizzja, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejn lin-negozjanti sabiex ikunu ġenwini u retti fil-ħidma tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejn il-professjonisti biex iħarsu lejn il-professjoni tagħhom aktar bħala servizz milli bħala mezz ta' qlieħ, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Farrax l-anzjani u fejjaq lil-morda, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Żomm lill-familji qalb waħda bejniethom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kabbar fit-tfal tagħna il-grazzja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Imla lill-adolescenti u ż-żgħażagħ tagħna bl-erf u l-qdusija. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Inkantaw flimkien. Nitolbu flimkien. O Alla tagħna, inroddulek ħajr għar-rigal ta' dan iż-żmien li qed tagħtina. Ejna narfu li int missier mimli ħniena u li aħna wliedek il-maħbuba. Int tassew tieħu ħsiebna, tħalliniex inħossuna minn sija minnek meta nersqu lejk ħerqana nitolbuk tenna. Int tilqana kif aħna, tħalliniex inħossuk il-bot minna meta narfu kemm aħna dajfa u insibuha bitqila biex naċċettaw lilna nfusna. Int taħfrilna kull ħtija, tħalliniex inħossuk inkurlata għalina, imma lanqas li naslu biex nitilfu kull sens ta' dnub. Int ħobna bimħabba kbira, tħalliniex ninfirdu bejnietna minħabba pika, ejra u mibeda. Int bat lill-istess sibnek biex isir bniedem bħalna. Tħalliniex niddisprezzaw lil xi ħadd jew lil xi wħud minn ħutna u nqisuhom inqas minna. Int bat lill-ibnek biex imut għalina. Tħalliniex infittxu l-ewwel l-interessi tagħna jew tal-familja tagħna. Int bat fuqna l-Ispirtu Santu li daħħalna fil-Knisja. Tħalliniex ningannaw irwieħna u naħsbu li nistgħu nemmnu fik jew niltaqgħu miegħek mingħajr komunità li temmen. Ġesu ibnek tagħna lill-Ommu Marija bħala omna. Atina li nisimgħu tidwi f'udnejna, f'moħħna u f'qalbna l-istedina tagħha. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Amen. Fit-tmiem nirringrazzjaw minn qalbna lil daw kollha li taw is-sem tagħhom biex setet tiġi organizzata din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Għal min jixtieq wara l-barka u l-innu tal-aħħar, il-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ se joffri kunċert qasir bit-tema tat-talb. Nistednukom biex min jista' jibqa' jgawdi ftit ieħor il-ġmiel tat-talb kantat. Il-mulej ma'kom.
ikun imbierek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inselmu flimkien mal-kor lil Omna Marija i wkoll is-Sultana tagħna kif inselmula fis-Salve Reġina. Issa kif smajna jiġi avżat, ix-xandira tagħna ma tiqafx hawnhekk għaliex il-Kordju Xisan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli f'din l-okkażjoni tal-Festa ta' Kristu Re sejjer joffrilna 4 siltiet mużikali. Alto e Glorioso Dio, Kidba ta' San Franġisk, Jesus is my life, Talba ta' Santa Teresa ta' Kalkutta, Tartjien ħabbejtek ta' Santu Wistin u Look at the World ta' John Rutter. Dawn huma siltiet mużikali ispirati minn talbiet u għalhekk ikomplu mat-tema illi qegħdin nittrattaw f'din iċ-ċelebrazzjoni u se nkomplu anki nirriflettu fuqha permezz ta' dan il-kant. 3 minnhom miktuba minn qaddisin, San Franġisk, Santa Teresa ta' Kalkutta u Santu Wistin. Ir-raba waħda hija riflessjoni sabiħa fuq il-ħolqien ta' wieħed mill-kompożituri rinomati Ingliżi ta' żmienna, John Rutter. Għalhekk ejjew niggustaw dawn l-innijiet u nitolbu permezz tagħhom. Perfetto
Walla l-aktar oli u glorjuż, dawwal id-dlamijiet tal-qalb tiegħi, sawwab fija, fi diretta, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatini mulej li nħobb u nara flilek biex nagħmel dejjem ir-rida vera u imqazza tiegħek. Il-kliem ta' San Franġisk ta' Assisi illi imbidel f'waħda mill-aktar talbiet sbieħ illi l-Knisja titlob permezz tagħha f'dawn iż-żminijiet għalkemm għaddew minn fuqu tant u tant sekli. Talba illi l-Patrijiet Franġiskani jitolbu ta' kuljum. U issa ejjew nisimgħu dan il-ġmiel ta' kompożizzjoni ta' Marco Frisina fuq il-kliem ta' Santa Teresa ta' Kalkutta, Jesus is my life, Ġesu huwa l-ħajja tiegħi. Jesus is the love to be loved.
Dik kienet it-tieni silta mużikali li smajna minant il-kor djoċesan ta' Żgħażagħ il-lejla siltiet li huma ispirati mit-tema tat-talb. Jesus is my life ta' Santa Teresa ta' Kalkutta, il-mużika ta' Marco Frisina. Seri nista' nisimgħu it-tielet silta minn wieħed mill-qaddisin kbar tal-Knisja Kattolika, Santu Istinis of Tajpona, illi wara tiftixa sħiħa biex isib lil mulej fil-ħajja tiegħu, fl-istqarrijiet jiktiblu tard jien ħabbejtek. U wasanna issa biex nisimgħu ir-raba' u l-aħħar silta mużikali għal-lejla f'dan il-kunċert xkejken jew kunċertin biex insejħulu hekk mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ. Illi huwa ispirat minn Mattew kapitlu 14, is-sejħa li Pitru li Ġesu għamel lil Pitru sabiex jimxi fuq l-ilma, fuq il-baħar. U allura din tfakkarna fuq il-bżonn li aħna ikunu persuni ta' fidi u ta' fiduċja. Imbagħad l-aħħar innu li ser inkantaw flimkien huwa Look at the World ta' John Rutter li huwa tifħir lil ħolqien kollu. Is-silta li se nisimgħu issa kif smajna hija Oceans, ispirata minn kapitlu 14 tal-Vanġelu ta' San Mattew u hija interpretata mill-grupp popolari ta' mużika spiritwali Hillsong.
oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. I am yours, and you are Grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Your feet may fail and fear surrounds me. Never fail, and you won't start now. I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. I am yours, and you are Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. I am yours, and you are mine. I am yours, and you are U fl-aħħar ta' din ix-xandira, kif smajna jingħad aktar kmieni, sejri nisimgħu silta meraviljuża minn kompożitur Ingliż kontemporanju John Rutter. Look at the World tistedinna biex mill-għajnejn ta' Alla inħarsu lejn il-ħolqien ta' madwarna u napprezzaw, nistaġbu bil-ġmiel illi Alla tagħna madwarna. Huwa messaġġ qawwi ħafna f'dan il-jum illi fih niċċelebraw il-Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Grazzi mulej tal-ġmiel kollu illi żejjintna bih.
Infakrukom illi dinja l-aħħar parti ta' xandira diretta mill-tsuntir tas Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino fejn xandarnilkom iċ-ċelebrazzjoni dioċesana ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu li tmexxiet mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Ċelebrazzjoni illi permezz tagħha iċċelebrajna lil Kristu li huwa is-Sultan veru tal-ħolqien. U ikolli natikom dan l-avviż xkejken fit-tmiem din ix-xandira illi propju wara din il-qudiesa sejrin ukoll wara din iċ-ċelebrazzjoni, wara din ix-xandira sejrin ukoll insegwu fuq il-medja soċjali tagħna il-qudiesa li se jmexxi Patri Marcello Ghirlando li huwa il-gwardjan tal-Patrijiet Franġiskani hawnhekk f'Għawdex illi permezz tagħha sejra tingħala iż-żjara tar-relikwa ta' Carlo Acutis, il-Beato Carlo Acutis, iż-żagħżugħ illi nebbaħ u ispira il-tantu tant popli f'dawn iż-żminijiet tagħna, tantu tant żgħażagħ, qudiesa li issa sejrin nixxandrulkom mis-Santwarju ta' Pino. Għalhekk se nagħlqu hawnhekk din ix-xandira aktar kmieni milli xtaqna u għalhekk ikollna nħallu barra dak l-aħħar innu li konna sejrin inwasslulkom. Nirringrazzjaw lil dawk kollha li jagħmlu possibbli dan il-mument ta' ċelebrazzjoni mis-Santwarju ta' Pino. Inselmulkom.